Fil-Parlament tnieda uffiċjalment il-ktieb Karl Mifsud Bonnici 25 sena fil-Parlament Malti. Karl Mifsud Bonnici kien elett fil-Parlament għall-ewwel darba fl-elezzjoni tal-1998 u baqa' jkun elett f'kull elezzjoni ġenerali minn dak iż-żmien sal-lum. Matul dawn is-snin huwa okkupa diversi karigi fosthom segretarju parlamentari għall-Ġustizzja u l-Intern u wara Ministru. Matul dawn is-snin stabilixxa ruħu wkoll bħala kittieb prolifiku bil-pubblikazzjoni ta' artikli regolari f'diversi gazzetti lokali, l-aktar fil-gazzetti tal-Partit Nazzjonalista, In-Nazzjon u Il-Mument. Uħud minn dawn l-artikli matul is-snin kienu miġbura f'5 kotba differenti. Il-ktieb li kien inawgurat l-4 fil-għaxija minn barra daħla mill-awtur li tispjega l-vjaġġ politiku ta' Karl Mifsud Bonnici matul dawn il-25 sena fih ġabra ta' artikli li deru matul is-snin fin-Nazzjon u l-Mument b'tifkira ta' deputati nazzjonalisti li mietu matul dawn il-25 sena. Jinkludu wkoll tifkira u tislima bl-ismiet u d-dati ta' twilitu tal-mewt tagħhom tad-deputati parlamentari kollha miż-żewġ naħat tal-Kamra tar-Rappreżentanti illi ħallew din id-dinja matul dawn il-25 sena. L-aħħar parti tal-ktieb tiġbor fiha għażla ta' ritratti sinifikanti mill-karriera politika ta' Karl Mifsud Bonnici. Waqt it-tnedija attendew fost oħrajn il-kap tal-Partit Nazzjonalista, Bernard Grech, akkumpanjat mill-Viċi Kap Elix Kalaxxone u s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino, u saru diskorsu osra minn Viktor Camilleri, ex-editur ta' In-Nazzjon u l-Mument, il-wib tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista Robert Kutajjar, id-Deputat Prim Ministru Chris Fern, l-ex-Ministru Laburista Evarist Bartolo u mill-Speaker tal-Parlament Anġlu Farrugia.